Miguel Mifsud ġie ċertifikat li għandu l-ADHD meta qabeż 30 sena. Jgħid li dan l-arfin ġdid kien iċ-ċavetta li permezz tagħha jifhem ħafna mill-isfidi li kien iħabbat wiċċu magħhom tul ħajtu. Huma ħafna affarijiet li jiena ma kontx aware tagħhom u jista' jkun li kont qed nidher li jiena bniedem b'karattru differenti. Nibdaw ma nispiċċaħħomx. Huma ħafna affarijiet li jiena ma kontx aware tagħhom, kont ngħid imma jiena kif m'għandix dik il-motivazzjoni. Minħabba l-ADHD Miguel jgħid ma' TVM News li faċċi ħafna sfidi inkluż l-abbuż mid-droga. Madankollu, blajnuna mill-Caritas huwa rnexxielu jeleb dan il-vizzju. Jgħid il-mediċina f'ħajtu llum huwa l-isport għax jgħinu jżomm il-bilanċ. Kont naqbad mal-addiction u nifissa fuq il-PlayStation. Jekk ma tkunx PlayStation hemm tkun karozza jew motur li għandek issib soluzzjoni għal dan illi bħalma miltiena bl-sports u fl-istess ħin hemm chemical tajjeb qed iwassal ir-riżultat illum il-ġurnata nista' ngħid illi laqas mediċina min nieħu għalkemm m'iniex ngħid illi l-bniedem għandu jaqta' l-mediċina. Il-President tal-ADHD Support Group Malta Pamela Muscat tajt li fl-aħħar snin qed issir dejjem aktar komuni li l-adulti jindunaw tard f'ħajjithom li għandhom din il-kundizzjoni. Huwa fenomenu ġdid, speċjalment minn Covid law bdew il-ħafna videos u TikToks li qishom qed inġalu n-nies jaħsbu ħafna peress li jistgħu jaraw is-sintomi. Nata 47 ġej diagnosed ukoll hija xi ħaġa tajba għaliex qatt mu tard wisq li inti tiskopri kif għandek tgħin lilek innifsek, però ma jfissirx li kull min għandu l-ADHD ħajasal biex ikollu vizzju ta' abbużu tal-użu ta' sostanza. Muscat ħeġġet lil dawk kollha li jħossu li jista' għandhom din il-kondizzjoni biex jikkonsultaw m'espert. Saħet ukoll fuq l-importanza tal-għajnuna holistika li tinkludi terapija u medikazzjoni jekk hemm bżonn.